Għal 5 sena konsekuttiva, 4 skejjel se jkunu miftuħa l-numru ta' ħinijiet fis-sajf biex tfal bil-kundizzjoni tal-awtiżmu jkunu jistgħu jużaw il-btieħi bħala lok ta' divertiment u rilassament f'ambjent sigur. Din inizjattiva maħsuba biex tagħmel il-ħajja aktar faċli kemm għal dawn it-tfal kif ukoll għall-ġenituri tagħhom li jistgħu gawdu post ta' divertiment mingħajr ebda ħsieb żejjed u serħan il-moħħ li tfal jinsabu f'ambjent sigur u mingħajr perikli. Michel Muscat, chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, spjegat l-importanza ta' din l-inizjattiva li ilha ssir mill-2013 b'kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni u l-Ministeru tal-Edukazzjoni. Aħna nafu li waħda mit-challenges li għandhom il-familji ta' tfal bl-awtiżmu hija li xi kultant żoni pubbliċi bħal huma bandli bħal huma ġonna pubbliċi mhumiex sejf biżżejjed ta' tfal b'din il-kundizzjoni. Kollok tfal differenti, kundizzjonijiet differenti u waħda mit-talba tal-ġenituri stess kienet li jkollhom an open space li jkun safe u jkun an open space in a closed environment. Carmen Abela, ġenitur ta' tifla bl-awtiżmu, spjegat kif il-ġenituri saru jkunu qed jistennew bħerqa din l-inizjattiva. Grounds tal-iskejjel qed jgħinu għaliex il-bandli sfortunatament ħafna minnhom mhumiex magħluqin, allura hemm periklu li tfal joħorġu jitilqu jiġru fit-triq u dawn jgħinu li hemm safe u jistgħu jilagħbu komdi. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet sar appell biex il-ġenituri ta' dawn it-tfal jagħmlu użu massimu minn dawn l-ispazji biex din l-inizjattiva maħsuba lihom tkun ukoll sostnuta żmien li ġej. L-iskejjel se jkunu qed jinfetħu bħala parti minn din l-inizjattiva huma l-Iskola Primarja ta' Ħattard, l-Iskola Primarja ta' Sanna Tawdex, l-Iskola Sekondarja tal-Mosta u l-Iskola Primarja ta' Marsa Xlokk.